Dan iż-żmien ta' festi jġib miegħu ħafna emozjonijiet ta' ferħ, speċjalment għal familji u tfal, però għal uħud iġib ukoll sentimenti ta' diqa, speċjalment għal min iħossu waħdu. Iżda grazzi għal Caritas propju fil-jum tal-miliet, in-nies li jbatu mis-solitudni u li jfittxu l-għajnuna jistgħu ma jibqgħux weħedhom. Il-preparamenti jibdew minn xhur qabel, fil-fatt din hija l-10 sena minn mindu bdejna nagħmlu din l-ikla propju f'jum il-miliet. U hija ekla żgħiża għall-miliet għal ħafna nies hija jum ta' ċelebrazzjoni, ma' numru ta' nies li speċjalment jkunu waħedhom jew forsi m'għandhomx il-mezzi għal ekla din jituża li allura l-miliet ikompli jżid mad-dieqa iktar milli mal-ferħ. Però din l-ikla tal-Caritas ġewwa l-Kurja tal-Arċisqof hija okkażjoni biex minnu waħdu jew għaddej minn xi tip ta' diffikultà jingħaqad ma' familja sħiħa u ngħixu l-miliet mod dinjituż u flimkien. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt spjegalna li blajnuna ta' Alf Mirzi Foundation li provdit l-ikel kollu għal din l-ikla kif ukoll l-uffiċċju tal-President li provda il-ħelu u St. Peter's Foundation li jgħenet fil-loġistika, il-binja tal-Kurja se tkun qed tinbidel f'restorant kbir. Hawn se jilqgħu il-fuq minn 500 persuna għall-ikla tal-miliet fejn għal 10 sena konsekuttiva Caritas Malta se tipprovdi ikla sħuna lil dawk il-persuni li jinsabu weħedhom f'dawn il-jiem ta' festi. Anthony Gatt appella lil poplu Malti sabiex jingħaqad flimkien bħala familja waħda mhux biss fi żmien tal-miliet iżda kull ġurnata tas-sena. Jekk inkunu nafu b'xi ħadd li qiegħed ibati minn solitudni nofrulu spalla u ftit għajnuna. Jiena niftakar persuna li ltqajt magħha fl-iklas sena l-oħra u qalt li jiena ili biex niġi 3 snin. Però kont qed nisti naqbad it-telefon għax bdejt inħossni imbarazzat, però ma bdejt nara li hawn ħafna nies li jħossuhom waħedhom jew x'għaddew minn separazzjoni jew għax tilfu xi ħadd għażiż jew hemm diffikultajiet fil-familja u fl-aħħar mill-aħħar għamilt kuraġġ u ċempilt. Iva, ovvjament aħna bħala Caritas ilna inqajmu din is-suġġett ta' solitudni għax hija pjaka fis-soċjetà tagħna u ovvjament l-awareness dak li jkun jagħmel iktar kuraġġ meta jħoss li fil-fatt mhux waħdu f'din is-sitwazzjoni. Din is-sena il-Caritas mhux se toffri biss ikel lil familji fil-bżonn iżda għandha diversi regali sabiex tferraħ lil dak li jkun fil-jum tal-miliet, regali li ġew mogħtija mill-istudenti tal-iskola Lily of the Valley tal-Mosta.